F'misraħ l-assedju fil-Belt Valletta saret ċerimonja kommemorattiva li tatbidu għall-attivitajiet uffiċjali ta' Jum il-Vittorja ta' din is-sena. Din il-festa tfakkar ir-rebħa tal-Kavallieri u l-Maltin fl-assedju il-kbir fl-1565 u kif ukoll it-tmiem tat-tieni gwerra dinjija fl-1943. Din is-sena qed jiġu ikkommemorati wkoll il-100 sena minn mindu il-Parlament Malti approva li Jum il-Vittorja tkun festa nazzjonali. Waqt din is-serata kommemorattiva għamlet id-diskors tal-okkażjoni l-eks membru parlamentari Marija Camilleri. Hija semmiet iż-żewġ assedji li sawru in-nazzjon Malti li juraw iqlubija tal-poplu Malti. Għamlet referenza għal-lingwa Maltija li fakret li sabet min jifdija u min jerfa' laġieħa. Appellat biex li l-irsilna nozzuh u nistqarruh b'wiċċna minn quddiem. Marija Camilleri għamlet appell lill-awtoritajiet tal-pajjiż biex il-ġenerazzjonijiet futuri jitrabbew bħala Maltin li jħobbu lill-ilsiem pajjiżhom u jitkellmu bih. Osservat li grazzi għal mexxejja tiegħu tul is-snin pajjiżna għamel kisbiet kbar fosthom l-indipendenza, ir-Repubblika u l-ħelsien. Hija qalet li fl-aħħar snin pajjiżna u l-bqija tad-dinja għaddew minn assedju ieħor dak tal-pandemija tal-COVID-19. Qalet li kif kienet maquda f'dak il-perjodu fajnejn id-dinja Malta deret kbira. Meta semmiet il-gwerra fl-Ukrajna, irreferit għal prinċipju tan-newtralità u sostniet il-messaġġ ta' pajjiżna favur il-paċi. Qalet li f'pajjiżna aktar nies qed isiru sensibbli dwar l-ispazji pubbliċi li jtejbu il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Marija Camilleri appellat ukoll għar-rispett lejn kulħadd, anke lejn dawk li ġew f'pajjiżna sabiex jaqilgħu l-għajxin tagħhom. Għal din iċ-ċerimonja kommemorattiva attenda fost l-oħrajn il-Prim Ministru Roberta Bela li qed kuruna tal-fjuri mal-monument tal-assedju f'misraħ l-assedju fil-Belt Valletta. Preżenti wkoll kien hemm il-President tal-Kamra tar-Rappreżentanti, il-Prim Imħallef, deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra tar-Rappreżentanti, il-President tal-Partit Laburista Ramona Attard u rappreżentanti tal-korpi kostitwiti.